Sitwazzjoni degradanti li tmur kontra ċ-charter għal-qasam tas-saħħa, sitwazzjoni li timmina drittijiet fundamentali ta' persuni li għandhom sfidi ta' saħħa mentali. Hekk iddikjara l-professur Andrew Azzoppardi meta ppreżenta l-pożizzjoni tiegħu dwar is-sala 1B fl-Isptar Monte Carmeli, sala li fiha hemm kundizzjonijiet deskritti bħala inaċċettabbli. Il-professur Andrew Azzoppardi semma kif il-Kamra ta' Żjarat tinsab fi stat ta' telqa serja u ma tipprovdix ambjent diċenti u komdu, ambjent li għandu jilqa' lill-familji u lill-carers b'dinjità u sens ta' kompassjoni. In-nuqqas ta' ventilazzjoni adekwata u aċċess għall-ispazji ta' barra qed jaffettwa b'mod serju s-saħħa fiżika u mentali, dan apparti li ħafna mill-pazjenti huma prattikament iżolati. Il-professur Andrew Azzoppardi semma kif Monte Carmeli hemm bżonn ta' azzjoni immedjata biex tiġi restawrata d-dinjità ta' dawk il-persuni li qegħdin fdati f'din l-istituzzjoni kemm pazjenti kif ukoll l-istaff.